Lejliet il-kwindiċina tal-festa ta' Santa Marija ta' din is-sena se jitnaqqax fil-memorja tal-komunità Mostija. Dan hekk kif il-Knisja Arċipretali issa ġiet elevata għal Bażilika Minuri. Il-konċelebrazzjoni mmexxija mill-Arċisqof ta' Malta Monsinjur Charles Cicluna bdiet bil-qari tad-Digriet Pontifiċju tal-31 ta' Mejju fejn ingħata t-titlu l-ġdid lill-Knisja tar-Rotunda. Fl-omelija tiegħu Monsinjur Arċisqof qal li l-titlu ta' Bażilika mhux biss dwar l-umbrellun u t-tint innablu, iżda huwa wkoll titlu ta' responsabbiltà fejn il-komunità trid tagħti sinjal ta' salt Natalla u tagħti tifsira reali ta' xi ġifieri tkun nisrani. Il-quddiesa ġiet fit-tmiema bil-kant tat-Tedeum u l-barka pastorali. Wara saret proċessjoni qasira ġewwa l-Bażilika bil-vara titolari fost l-entużjażmu tal-folla kbira li attendiet għaċ-ċelebrazzjoni. Wara l-Arċisqof bierek lapida li tfakkar l-okkażjoni u s-salib li se jintrama fuq il-faċċata tal-Bażilika tal-Mosta.